Roberto Cristiano kellim ewlieni tal-laqa bit-tema il-futur tax-xogħol waqt il-Kungress tal-Partit Laburista tkellem dwar il-kundizzjonijiet tax-xogħol f'pajjiżna u tipi differenti ta' xogħol prekarju inkluż dak fil-qasam professjonali. Il-prekarjat jeżisti wkoll fost ħaddiema gradwati jew li ma jsibux xogħol fil-qasam li jkunu studjaw jew saħansitra jiġu esploitjati fil-qasam fil-professjoni tagħhom. Cristiano semma l-ħtieġa li tiġi irranġata l-liġi f'pajjiżna li qed tiddiskrimina lil ħaddiema. Ħaddiem raġel għandu l-mara tiegħu ħajkollha tarbija, kif ikollha tarbija l-liġi tieħed dritt għal ġurnata speċjali tal-lif. Sieħbu għandu s-sieħba tiegħu ħajkollha tarbija, meta jkollha tarbija dal-istess ħaddiem m'għandux dritt għal ġurnata speċjali tal-lif. Għalfejn? Għaliex mhux miżżewweġ. Il-problema tal-prekarjat fil-qasam professjonali hija esperjenza li għaddej minna iż-żagħżugħ li jimgawċi. Ili gradwat sa fuq ma' 5 snin u ma sibx fis-settur storiku jiena. Imma nafu li hemm ħafna xogħol għas-settur tiegħi, imma l-gvern ma jridx jinvesti. Issemmet ukoll id-diskriminazzjoni fil-konfront tan-nisa fil-postijiet tax-xogħol u nuqqas ta' inċentivi li ħajruhom jitlu lura fid-dinja tax-xogħol. Jiġifieri jiena biex naqra daqs kemm jaqra raġel fil-livell tiegħi bejn wieħed u ieħor, irrid naħdem 3 xhur iżjed minnu. Dan għaliex it-tax credit ta' 2000 euro ma ser tiġi tiswa xejn fejn it-taxxa żejda li ser ikun qed iħallas ir-raġel jekk jien insib impjieg. Ex-kaptan tal-Air Malta Charles Patch tkellem dwar l-istampa differenti li faċċjaw il-ħaddiema tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru qabel u wara l-elezzjoni. Il-ħaddiem għadu sal-lum beżan, ma jafx ħajġri minnu. Intervjenew ukoll ir-rappreżentanti tal-ħaddiema fosthom Tony Zarb mill-General Workers Union li tkellem dwar il-ħtieġa kbira li titneħħa l-burokrazija li qed ixxekkel l-investiment. U Josef Vella mill-Union Ħaddiema Magħqudin li semma studju li għamlet l-Union u appella biex ikun hawn diskussjoni dwaru. Paul Buġejja mill-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti l-MHRA ippropona li jitnaqsu l-ispejjeż minn fuq it-turiżmu.